Aħbar ferm pożittiva residenti tal-Imġar hekk kif il-proġetti tal-pannelli solari li kienu se jiġu installati fuq medda ta' art enormi issa mhux se jsir dan wara li l-iżviluppaturi rtiraw l-applikazzjoni tagħhom. Il-pannelli għal ġenerazzjoni tal-enerġija mix-xemx kienu se jiġu installati fix-xari biswieq triq San Pietru fl-Imġar f'żona ta' 43,000 metru kwadru, ekwivalenti għal 6 grounds tal-futbol. Il-proposta oriġinali kienet ġiet imresqa f'Marzu tas-sena li għaddiet meta dak iż-żmien ġiet rifjutata mill-awtorità tal-ippjanar. Iżda fl-appell kienet resqet proposta oħra u f'din l-applikazzjoni kien ġie proposti jiġu installati aktar pannelli f'persentaġġ akbar ta' art. Jidher li l-applikant kien biddel il-pjani oriġinali li kienu saru wara dawk li ġew rapportati bħala diskussjonijiet ma' xi ministri tal-Labor. Din l-applikazzjoni kellha kritika qawwija mir-residenti tal-Imġar minn diversi NGOs kif ukoll minn Heritage Malta illi wissiet li b'dan il-proġett jista' jinġema' l-ilma ta' ħaġrat. Anke l-Partit Nazzjonalista tkellem b'saħħa għal diversi drabi favur l-interessi ta' residenti tal-Imġar. Id-deċiżjoni finali dwar l-appell kellha tingħata it-tlieta filgħodu iżda dawk preżenti ġew infurmati li l-applikazzjoni tneħħiet mill-iżviluppaturi stess. Intant fuq il-medja soċjali residenti kienu ferm kuntenti b'dak kollu li seħħ fejn saħqu li l-protesti u l-laqat li ġew organizzati issarfu f'din ir-rebħa għal din l-art mimlija b'flora u fawna.